Qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet il-Perit Valerio Xkembri kien imqabbad mid-Dipartiment tas-Saħħa biex iħejji l-pjanti neċessarji relatati mal-bini tad-Dipartiment tal-Onkoloġija u r-relokazzjoni ta' diversi dipartimenti oħra li operaw mill-Isptar Boffa għall-Isptar Żammet Klepp u l-ġonna tiegħu. Wara l-elezzjoni ġenerali l-proġett ġie abbandonat u l-Perit Xkembri baqa' ma rċeviex 809,000 euro li kienu dovuti lilu għax-xogħol illi kien għamel u għalhekk fetaħ kawża fil-qorti kontra l-Gvern Malti. Fil-qorti sar magħruf kif il-Perit Xkembri kellu diversi laqgħat bi preparazzjoni għal dan il-proġett mal-uffiċjali tal-Gvern u d-Dipartiment tas-Saħħa, inkluż mal-Ministru tas-Saħħa ta' dak iż-żmien Luis de Guara. F'waħda minn dawn il-laqgħat spikkat il-pożizzjoni tal-eks Ministru Luis de Guara. De Guara ried li jiżdiedu l-ispazji għall-espansjoni fil-futur u talab lill-Perit biex jagħmel stima ta' valutazzjoni kemm jista' jkun preċiża għall-istess proġett, inkluż tal-finishes, għaliex ma rridx li jerġa' jiġri dak li ġara fl-estimi tal-Mater Dei. La darba kienu se jkunu lesti dawn l-istimi kienu se jiġu ppreżentati lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Kabinett. Ir-riżulta wkoll il-Gvern beda jagħmel pressjoni biex ix-xogħol fuq il-bini tad-Dipartiment tal-Onkoloġija f'Żammet Klepp jitħaffef u l-applikazzjoni ma tuħux ħafna żmien biex tkun approvata mill-MEPA. Il-Perit Xkembri esebixxa email li batlu Dr. John Kakija fisem id-Diviżjoni tas-Saħħa li saħaq fuq l-importanza li l-applikazzjoni tkun approvata b'suċċess mill-MEPA u f'qasir żmien. Il-Perit Xkembri wara l-elezzjoni ġenerali baqa' jsegwi l-applikazzjoni quddiem il-MEPA li min-naħa tagħha għamlet numru ta' mistoqsijiet kemm lid-Dipartiment tas-Saħħa kif ukoll lill-Ministeru li ma' mistoqsijiet baqgħu qatt ma ġew imwieġba. Quddiem din is-sitwazzjoni l-Perit bagħat żewġ emails lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi, iżda rriżulta li f'Ottubru tal-2009 il-Gvern irtira l-applikazzjoni wara deċiżjoni politika li l-Isptar tal-Onkoloġija imur f'Mater Dei. Minkejja l-oġġezzjonijiet tal-Gvern biex iħallas is-somma ta' 809,000 euro għal ħidma tal-Perit Xkembri fuq proġett li qatt ma sar, il-qorti laqgħet it-talba tal-Perit u ordnat il-Gvern ħallsu bli maxxiet b'kollox, spiża li taqbes il-1,000,000 euro.